2312, Radio Dram li se jxandar fuq One Radio fil-ġimgħa qabel il-miliet. L-istorja dwar 3 fajliet li minħabba xi raġuni jew oħra ma jistgħux igawdu l-miliet. Il-kittib ta' Radio Dram Daniel Falzon Mallija qal li Radio Dram jiftakar f'dawk il-persuni li minħabba xi raġuni jew oħra ma jistgħux igawdu dan iż-żmien ta' festi. Ħanaraw karattru illi sfortunatament kienet involuta f'aċċident ta' traffiku u ser naraw minn hemmhekk l-istorja tagħha u x'ser ikun qiegħed jiġri fil-familja tagħha mbagħad. Iżda f'dan ir-Radio Dram kif jixed l-isem tiegħu fit-23 ta' Diċembru se jsir miraklu u dawn it-3 fajliet se jkunu jistgħu gawdu l-festa tal-miliet. Huwa Radio Dram milli ridna li nwasslu messaġġ permezz tiegħu, messaġġ li forsi fil-ħajja dawk li għaddej minn żmien diffiċli dejjem ħajkun hemm xi darba jew oħra rax ta' dawl. Fir-Radio Dram se jipparteċipaw 22 attur ewlenin f'pajjiżna. Fosthom Martes Manġon, Bernice Camilleri, Ivano Simon da Battista u Luis Doneo. Le, mhux faċli għalli naċċetta l-fatt li binti f'wheelchair. Kemm il-darba kont ngħidilha biex ma tirkibx ma' sħabha speċjalment meta jkunu mimlija kollha kemm huma braħa taqsab ta' xorb. Ir-Radio Dram 2312 li huwa twil nofsija kull episodju se jibda jinstema' minn nhar it-tnejn 17 ta' Diċembru sa 23 ta' Diċembru. Minn nhar it-tnejn sal-ħamis ir-Radio Dram fuq One Radio se jinstema' fis-sija u kwarta wara nofsinhar, filwaqt li mill-ġimgħa sal-ħadd se jinstema' fis-satejn u kwarta wara nofsinhar. Filwaqt li fjum il-miliet se jinstema' Radio Dram kollu. Ir-Radio Dram qed jittella wkoll taħt il-produzzjoni ta' Joseph Bondin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.